Il-pakkett ta' fondi Ewropej li laħħaq iż-2 biljun u 250 miljun euro jinqasam f'biljun u 923 miljun euro li jagħmlu parti mill-Baġit Ewropew għas-7 snin li ġejjin u 327 miljun euro bħala qotjiet mill-Fond ta' Rkupru mill-Pandemija. B'hekk il-Gvern Malti rnexxielu jikseb id-doppju li nkiseb minn Gvern Nazzjonalista fi frar tal-2013 għal Baġit Ewropew 2014-2020. Meta wieħed iqabbel il-Baġit Ewropew mingħajr il-pjan ta' rkupru hawnhekk ukoll il-Gvern kiseb għal pajjiżna 795 miljun euro aktar minn dak li pajjiżna ġab 7 snin ilu. Il-fondi li rċevit Malta ser ikunu qed jitqasmu hekk. Għal politika ta' koeżjoni Malta kisbet minn 142 miljun euro. Dan ifisser 66 miljun euro aktar mill-aħħar budget għal politika ta' koeżjoni. Din is-somma ma tinkludix 92 miljun euro mill-Fond ta' Rkupru mill-Pandemija għal total ta' 934 miljun euro. Għall-agrikoltura Malta kisbet 191 miljun euro, 53 miljun euro jew 38% aktar mill-Baġit Ewropew li ġie negozjat fi frar 2013. Meta wieħed jgħod il-fondi tal-politika ta' koeżjoni u l-agrikoltura, l-ammont huwa ta' biljun 125 miljun euro jew kważi 60% tal-fondi allokati għal Malta mill-Baġit Ewropew għas-7 snin li ġejjin. Mill-fondi allokati 10% se jkunu dedikati speċifikament għal Għawdex, dan biex jiżgura li globalment Għawdex jingħata aktar fondi milli attwalment ġie allokat fil-perjodu ta' finanzjament 2014-2020. Il-Baġit Ewropew ser isostni wkoll strumenti u programmi ewlenin għal Malta bħal dak ta' Erasmus+, il-fondi ta' migrazzjoni, frontieri u sigurtà u sajt. Brabta ma' dan pajjiżna se jirċievi 276 miljun euro. Fil-qasam ta' riċerka l-innovazzjoni l-investiment strateġiku u ambjent, pajjiżna se jirċievi 162 miljun euro. Malta se tieħu wkoll 242 miljun euro għas-suq waħdini Ewropew fost oħrajn.